Bħalma qal il-kollega tiegħi, minn nhar it-tnejn jien nirrappreżenta securities u securities ukoll qed jintlaqtu minn din is-sitwazzjoni. Illum qed nitkellmu dwar il-parking, però qed nitkellmu dwar affarijiet oħra. Il-ħdud ma għadhom ma jitħallsu sal-lum, meta staff oħrajn ġewwa l-isptar jitħallsu tal-ħdud. Din hija waħda illum qed nitkellmu fuq il-parking, però din hija waħda mill-iktar miżuri li hija diskriminatorja u għaldaqstant millum qed ngħaddu l-messaġġ li dawn l-azzjonijiet se jkomplu jekk eventwalment mhux se nsolvu dik ukoll. Dwar tal-parking irid nikkwota mit-terms of reference li ħareġ fil-kuntratt. Dan jgħidlek ċar, hospital staff shall be entitled to use their park car spaces at any time free of charge. Jiġifieri, jekk hawn xi ħadd mill-awtoritajiet li qed jgħid li dawn il-ħaddiema għax mhumiex impjegati diretti mal-gvern mhumiex hospital staff, issa jkunu jafu bid-direttiva li se nagħtu x'effett ħajħallu fuq l-imparti.